F'konferenza tal-aħbarijiet, it-taqsima Gvern u entitajiet pubbliċi tal-General Workers Union ħabbret direttivi li qed tagħti lill-membri tagħha li qed jisfaw medda fuq il-post tax-xogħol tagħhom. Intqal li immigrant ħebb għal care worker u sabbata maħajt bil-konsegwenza li benġlilla sidira kollu. Ieħor sabbat bib f'care worker. F'każijiet oħra l-ħaddiema f'dawn iċ-ċentri jaqilgħu diversi daqqiet u anke teddid verbali. F'każ minnhom saħansitra sar anke teddid ta' stupru fuq care worker. Però l-iktar wieħed gravi kien meta klient minn dawn ħebb sikkina għal waħda minn dawn l-impjegati. U iktar gravi kienet li wara li sar l-inċident u di ħarġet b'inġeri, għax daw il-ħaddiema kollha ħarġu b'inġeri minħabba l-istat li kienu fih, baqa' jfittxa u għadu jistaqsi għaliha biex bażikament il-esti dak li beda. Kien għalhekk li l-General Workers Union wara l-ġibdet l-attenzjoni tal-AWAS, l-Aġenzija għal dawk li tifittxu l-ażil, iddeċidiet li tordna direttivi biex id-design impjegat meta jkunu medda joħorġu miċ-ċentri sakemm il-periklu jiġi mneħħi. Il-General Workers Union teżiġi li jkun hemm pulizija preżenti f'kull ċentru qabel ma jkun wisq tard u isseħħ traġedja. L-aktar fiċ-ċentri tal-minuri f'Santa Venera u fil-Fgura fejn iseħħu l-aktar inċidenti serji. Kellimtu xi deputati tal-Gvern? Kien hemm minnhom li b'mod informali hija jafu għax huma tobba u daw l-istess ħaddiema marru għandhom u kkonfermaw magħna jekk din l-evidenza xi tissir jew le. Il-General Workers Union għamlet ċara li kienet waħda mill-ewwel unions li laqat lill-immigranti fiħdana u qed tħabbar dawn id-direttivi anke għall protezzjoni tal-immigranti stess.